Edward, insellimlek. It-tieni leġislatura f'din l-esperjenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Ma dana kollu hija l-ewwel esperjenza tiegħek hawnhekk f'din l-istituzzjoni daqshekk importanti tal-Unjoni Ewropea fil-Parlament Ewropew. Kif tħares lejn dawn l-ewwel ftit xhur tiegħek fil-Parlament Ewropew? M'hemm l-ebda dubju għal xi ħaġa ġdid huma jibsin. Ikollok kemm ikollok esperjenza internazzjonali, istituzzjonija ġdida l-mod kif taħdem, il-proċeduri li huma komplikati ħafna, xogħol parlamentari, xogħol politiku f'pajjiżek, huwa totalment ġdid. U allura tieħu żmien sakemm toqgħod u ma tibqax daqshekk ġifieri ħaddej minn tnejn saħatt biex ngħidu hekk. Ħafna drabi l-istituzzjonijiet Ewropej jiġu akkużati li huma maqtugħin miċ-ċittadini tal-pajjiżi membri. Nitkellmu ma' Edward Cicluna dwar dan u nistaqsuh dwar l-issues lokali li bħalissa jiddominaw il-ħidma tiegħu fil-Parlament Ewropew. Hemm issues li jkunu partikolari marbutin ma nafx xi jkun qed idejqhom minn lum għal għada. Jien naf qed nitkellmu fuq il-kwistjoni tal-Freeport jew il-kwistjoni ta' Għawdex li ma ħadux il-fondi li kienu mwieda jew il-ħsejjes jew it-tniġġis tal-arja. Għawdex, gżira fi gżira, popolazzjoni ta' 31,000 ruħ. Ta' sikwit tkun fl-aħbarijiet mhux biss ta' żbuħija naturali tagħha iżda wkoll l-isfidi tagħha, l-aktar minħabba l-insularità doppja tal-gżira. Bħalissa Għawdex qiegħed jieħu proporzjon wieħed minn kull 10 tal-budget kollu dawk over 800 million li il-Prim Ministru kien qal li semma. Imma mhuwiex se jieħdu over and above, pereżempju biex jaraw li trasport ikun irħas għal kulħadd biex ikun hemm iktar żvilupp, Għawdex għandu bżonni speċjali. Qabel l-elezzjoni ġenerali l-Gvern wiegħed li Għawdex kien ser jibbenefika minn fondi speċjali tal-Unjoni Ewropea ħalli jagħmlu tajjeb għal bżonnijiet speċjali u speċifiċi tal-gżira. Għawdex se tieħu biss dawn il-fondi speċjali li kieku l-Gvern ippreżenta studju lill-Unjoni Ewropea. Mhux veru li l-Gvern talab li jsir l-istudju biex jingħataw il-finanzi li kienu imwiegħda fit-2007. Dwar l-estensjoni tal-Freeport. Bidlu id-deċiżjoni qabel sena ilu ma jagħtux il-permess, dis-sena taw il-permess. X'tbiddel? Xejn. Issa qed jgħid li għax inħabba l-ambjent, mhu veru xejn. L-istudju ambjentali fuq il-ħsejjes ma sarx, mhux talli jekk issa skoprejna illi il-Gvern wieħed mill-membri stati Malta illi mhijiex tatwa id-direttiva fuq l-istorbju, ġifieri fuq il-ħsejjes ambjentali. Dan l-aħħar il-MEP awtorizzat l-estensjoni tal-molla l-Freeport li ma permess għajjem kontroversja sħiħa mir-residenti għaliex dawn qed isostnu li l-proġett kif propost mistenni ħall-impatt negattiv fuq iż-żbuħija tal-madwar. Min-naħa l-oħra hemm dak li għandhom externalities, ġifieri effetti ekonomiċi għaliex meta inti tiġi affettwat u l-proprjetà tiegħek taqa' 20% hija ekonomiċi. Il-ħadd ma jrid iħallas għalihom. Ġifieri ma jridx jingħataw kumpens għan nies ta' Birżebbuġa għal fatt huma mhux kumpens iridu lill-proġett. Imma anke jingħidu li l-proġett ma jistax jersaq lura. Irid jingħata kumpens adekwat. Nitkellmu dwar l-ekonomija u l-ħidma ta' Edward Cicluna fil-Kumitat tal-Ekonomija u l-Affarijiet Monetarji. U mbagħad hemm liġijiet u xogħol inkun qed nagħmel jiena fil-Kumitat tiegħi tal-Ekonomija u Affarijiet Monetarji li speċjalment fuq l-ekonomija torbot lilna ħafna. Aħna d-deficit hija isa il-xabla ta' Demoklu qiegħda fuq rasna l-ħin kollu, noqogħdu naraw il-Greċja, ma aħna maħniex il-bot fis-sens illi s-sintomi huma l-istess. Djun kbar, irridu nħallsuhom, irridu nirriformaw, issa se nagħmluha, taxxi li jidhru, taxxi li ma jidhrux. Tara parallelizmu bejn Greċja u Malta? Jiena ktibt artiklu sena ilu fil-Gazzetta Angliża fejn għax dak kienu il-Greċja hija kienu jgħidulhom jirreferuhom bħala pigs, Portugal, Italy, Greece u Spain. Kienu u jingħad jekk huma dawk majjali Malta hija qasqus għaliex għandha sintomi l-istess bħalhom. Mhumiex kbar daqs tagħhom għall-aħħar isqalt, imma hemm qegħdin, jiġifieri il-fatt li l-Gvern jagħmilha ta' birruħu li qishom qed jiġri xejn, però s-sikkat enormi mill-Unjoni Ewropea biex jintaxxa jew inkella jnaqqas l-ispiża tiegħu. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali l-Gvern wieħed surplus sas-sena 2010 iżda minflok il-pajjiż irreġistra deficit rekord ta' 400
10 miljun euro. Il-Gvern Soċjalista fil-Greċja ammetta kixef dan għal dawn il-figuri, sfortunatament Għax is-sitwazzjoni. ikollu ħallas prezz qares imma. Verissimu ma setax jaħbi iżjed, imma illi inti taħbi u ma tikkomunikax, titlef il-kredibilità. F'kwalinkwa ħaġa inti toqgħod tagħmel tariffa meta hija taxxa meta twaħħal fiż-żejt u toqgħod tagħtix iż-żejt taħt l-art jiswa daqshekk għax intom ma tifhmux. Da kollu taħwit u duħħan biex taħbi l-verità. Mhuwiex veru pereżempju li l-gvern kien issikka d-daru mal-ħajt, sabsit riċessjoni internazzjonali, l-Unjoni Ewropea għaltinna fil-komunikazzjoni li batet lili, għalt li d-deficit li bena u d-dejn li bena l-gvern u d-deficit mhuwiex tort ta' riċessjoni. Ġida faċċa r-riċessjoni mal-tembata kbira, bda jsab kollha imsewsa u mhix kapaċi tikkumbatti. Il-gvern minkejja li tikollu jħalles prezz qares għall-iżbalji tiegħu tal-passat ma jridx jgħid il-verità. Issostni Edward Cicluna. Għadna sal-lum nikkombattu l-verità. Dik l-ar ħaġa, allura inti il-sħab soċjali ma jistgħux joqogħdu dwar mejda u jgħidu isma' għandna dis-sitwazzjoni. X'sa nagħmlu aħna kull wieħed minna sagrifiċċju, kif se nifirxu s-sagrifiċċju d-batija biex aħna noħorġu minna din. Le, kulħadd waħħal fl-ieħor, protesti u tista' tifhimhom da. F'dan ix-xenarju fl-aħħar xhur il-gvern qolla l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi attribwixxa żieda tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma minħabba l-prezz internazzjonali taż-żejt. Iżda f'pajjiżi oħra li għandhom l-istess sistemi bħal tagħna u li jixtru ż-żejt bl-istess prezz li nixtru aħna, il-kontijiet huma ferm orħos. F'Ċipru fil-faxex ta' konsum l-aktar baxxi, il-prezz tal-elettriku f'Malta huwa sa kważi 70% aktar għoli minn dak ta' Ċipru. F'Jannar il-kontijiet tad-daw f'Malta kienu saħansitra 35% ola minn dawk ta' Ċipru. Jiġifieri jekk il-Maltin u l-Awċina l-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma mhumiex iħallsu minħabba l-għoli fil-prezz taż-żejt. Għal xi taħallsu? Ittaħallsuhom għal raġuni li l-gvern irid iżid it-taxxi. Jiġifieri il-proporzjon ta' dħul tagħna tal-Maltin kollu li jidħlu f'taxxi irid iżidu. Issa ma jistax iżidu permess li jolla r-rata tal-VAT jew tal-income tax għal dik wieħed li ma jmissiex. Sissa ma wasalniex hemmhekk, però qed jaħbi billi daħħal dak li għandulhom taxxi moħbija. F'din il-kwistjoni l-Awtorità Maltija Riżorsi ddefendet lill-Gvern skapitu tal-konsumatur u għalhekk aċċettat il-proposta tiegħu illi jollew il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Aħna fl-ekonomija għandna żewġ estremi, għandna suq kompetittiv bħala struttura u għandna suq monopolistiku. Ġifieri da, issa li jitlob il-kumpanija monopolistika ħadd l-ebda regolatur ma jgħidlu ejja tieni checkbook ħan issajni għalek kollox, il-Ministru qed jitlob hekk. Kull spiża tiegħu tiġi fuq it-tariffa, imma din hija riżorsa. Riżorsa mill-industrija tal-esportazzjoni, l-ST Electronics. L-industrija minn kull min jaħdem. Ġifieri ma tistax titfaħħa jekk kienet taxxa mis-soqqal isma' żbaljajt li wieħed għat-taxxi għax it-taxxi jridu jiżdiedu. Kien għalhekk li fis-sigħat li għaddew permezz tal-kelliem ewlieni Laburista Joe Mizzi, il-Partit Laburista ffetaħ proċeduri legali kontra l-Awtorità Maltija Riżorsi dwar il-mod li bih imxiet fil-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma.